Insellimkom u nilqawkom fl-isem tal-Missir u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Din l-qudisa se nofruha għall-irwieq tal-familja Grima u Portelli. Nixtieq minn hawnhekk insellem lilkom li ġejtu għadina l-Ewkaristija, insellem ukoll it-telespettaturi tal-UTV, u koll nsellem lil-morda, dawk li għedin fil-homes, lil-morda għedin fid-djarhom, l-anzjani, u nitolbu għalikom biex il-mulej ukoll jagħtikom dak kollu li għandkom bżonn fil-ħajja tagħkom. Nitolbu l-Marija Omna biex hija wkoll bħala Omna hija dejjem tħobbna, tħarisna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fil-ħajja tagħna. Għalhekk ħuti eżiż, aħna li qegħdin nisimgħu din qudisa, intom preżenti u t-telespettaturi kollha nitolbu l-mulej biex jenna u koll aħna nifmu il-missjoni sabiħa li Ġesu għamil magħna u li aħna u koll irdu nkomplu din il-missjoni. U din is-sitwazzjoni nixtiequ nitolbu l-mulej maħfra tan-nuqqasijiet tagħna, nitolbu l-mulej jaħfrilna u jagħtina l-grazzja tiegħu biex aħna nkomplu l-mixja tagħna. Alla volja xi drabi niltgħu ma' ħafna problemi, però il-mulej lilna ma jħallinix waħidna. Ħuti mela f'dan il-moment nitolbu issa maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox urikom ħuti li ngħaddiet ħafna beħsieb bil-kliem bil-emin billi ħallejt birjieti tiegħi bl-akbar tiegħi għalhekk nitlob li Malsa Marija dejjem verġni lill-aġu l-qadisin kollha urikom ħuti biex titolbu għalija il-mulejja la tagħna. Jekk għalina Alla li jista' kollox jafrilna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore. Warrab minn quddiem għajnejk mulej ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk dak li nagħmlu aħna insalva bit-tal ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Mirjam u Aaron gergru kontra Mosè minħabba l-mara minn Kus, għax kien ħabb martu waħda minn Kus. U huma qalu, jaqgħu il-mulej lil Mosè biss kellem, ma kellemx lilna wkoll, u l-mulej semagħhom. Mosè kien bniedem umli, l-aktar umli fost il-bnedmin li jaw fuq wiċċ l-art. U l-mulej millu fih qal il-Mosè lil Aaron u lil Mirjam, oħorġu it-tlieta li jintom lejn it-tinda tal-laqa, u ħarġu it-tlieta li kienu, u niżel il-mulej fil-kolonna ta' sħab u qgħad fil-bib tat-tinda u sejjaħ lil Aaron u lil Mirjam u resku tnejn u qalulhom, isimgħu kliemi, jekk xi ħadd minnkom ikun profeta, jiena il-mulej nidillu viżjoni ninkellmu fil-ħolm. Mhux hekk ma' Mosè il-qaddej tiegħi, il-bniedem li fdajtlu dari, jiena nkellmu wiċċ imwiċċ, inkellmu mhux biex bijat imma bidjer u jara s-sura tal-mulej. Kif mela ma bżajtux titkellmu kontra Mosè il-qaddej tiegħi. Bil-mulej xejl bil-lalihom u telaq. Kienet għada anqas biss telet isħaba minn fuq it-tinda meta Mirjam inksiet bil-ġdiem, bajda bħas-silġ. Aaron ħares lejn Mirjam u ra kollha ġdiem. U Aaron qal lil Mosè, nitolbok ja Sidi, la tħallinix nitabbew bil-pis ta' dnub li aħna tbellaħna biex għamilna. Tħallijix qisha xi ħaġa mwilda mejta minn ġu fomma b'ġisem nofsu mittikel. U Mosè għajat quddiem il-mulej u qal, Alla nitolbok fejn jaqa'. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjaru ngħidu flimkien, mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Ikollok ħnina minni olla fit tjubitek,
fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Għaliex jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kont rik biss jiena dnibt, u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Hekk jien ara fis-sewwa tal-kelma tiegħek, u bla qiegħda jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jiena sawwart fil-ħtija u fid-dnub nissiltni ommi flimkien. Mulej ħassar ħtijietni għaliex ġnibna. Oħloq fija qalb safju Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Alleluja. Numu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Rabbi jint liben ta' Alla, int is-Sultan ta' Izrael. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li l-folla kielet, Ġesu minnu fih ġija li d-disċipli jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu ix-xatt ieħor sakemm hu jibgħat lin-nies. Wara li bgħat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'kien sar fil-għaxija kien għadu hemm waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sala tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma raw miexi fuq il-baħar u huma twerwru. Dan xi fantażma qalu u għabdu jgħajtu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom: għamlu l-qalb jiena hu, tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu: mulej, jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, baża, ħabad jereq u bida jgħajjat u jgħid: salvani mulej. Malaj Ġesu met idu qabdu qallu: bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa inxtertu imuħu qalulu: tassew int bin Alla. Qasmu naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġenezzaret. In-nies ta' hemm għarfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk li nħawi kollha. Bdew iresqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbu iħallihom imissulu imqarta fil-libsa u dawk kollha li messew fiqu. Il-kelma tal-mulej. Mela messaġġ kej kien fdina l-opportunità li jeddina flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija. Ġesu għanek fil-Vanġelu jatturina kemm sabiħ li aħna nkunu dejjem miegħu. Alla volja f'xi drabi niltaqgħu ma' diffikultajiet kif ġrarhom l-apostli fuq id-dajsa. Però meta sejħulu Ġesu attendihom u ħasibhom ma ħallihom xjerqu. Hekk ukoll hemm bżonn li fil-ħajja tagħna dejjem nżommu l-Ġesu iċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Għax bieħu miegħu aħna ikollna wkoll is-salvazzjoni tagħna. Għalhekk ħuti meta nitkellmu fuq il-kelma tagħna li aħna nisimgħuha, nifhmuha, però importanti issa li ngħixuha. U hawnhekk il-Vanġelu tal-lum hija jitlob minna li aħna jkollna fiduċja fil-mulej. Li Alla lilna ma jħallinix waħidna, Alla ma jinsinix. Qabel ma nitolbuh u diġà jaf x'għandu bżonn u x'għandna bżonna. Mela ħuti nitolbu l-mulej biex lina wkoll jagħtina din il-ħajja tiegħu. Wara li Ġesu tema l-folla kbira ta' nies li marret warah fid-deżert u mar waħdu biex jitlob. U hekk ħarab minn dawk li bdew iħarsu lejh bħala xi ħadd li se tawwa l-ħajja bid-don tal-ħobs miraklu. Dak il-miraklu Ġesu kien għamel.
Iżda Ġesu rrid juri li hemm don li hu ħafna akbar li mhux biss seta' jtawwal il-ħajja imma wkoll isalvaha mill-mewt. U hekk kull biża' jista' jkun mirbuħ meta aħna verament infittxu lilu għaliex hu dejjem magħna u dejjem jismana. Din il-ħajja mhux biss hija salvata imma mibdula. Pietru seta' jimxi fuq l-ilmijiet u dan ifisser li hu seta' jieħu sehem mill-qawwa ta' Kristu xost. Dak il-miraklu li sar li Pietru mexa, però donnu beża bidajjera, però meta ftakar li Ġesu jatem, Ġesu newwillu jdejh u salva. Din l-opportunità ħuti kienet prova li Pietru ma irnexxulix jissupporta. Imma iktar quddiem u baqa' mix wara Ġesu sal-aħħar u għalhekk għex il-pjan imħejja għalih mal-mulej u Pietru sar bniedem ġdid. U din hija għalina messaġġ li aħna wkoll ridu nkunu nies ġodda li aħna dejjem nisimgħu u ngħixu dejjem dik il-fiduċja li Ġesu huwa magħna. Għalhekk kont nitolbu l-mulej biex jenna il-mixja tagħna tkun miegħu. Nitolbu wkoll il-Marija għamna li hija wkoll ħabbet lill-bina għamlet il-missjoni tagħha li bħal Marija aħna ngħidu hawn l-qadej tal-mulej ikun minni skont kemtek. Ikun jifaħħar Ġesu Kristu, nagħmlu s-sajt tal-bit tagħna, nitolbu l-mulej biex iberikna li jagħtina dak kollu li aħna għandna bżonn fil-ħajja tagħna. Nitolbuk mulej birek l-Knisja tiegħek, birek mulej il-Knisja biktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Għamel mulej li dawk iż-żgħażagħ li jisimgħu l-sejħa ikollhom il-kuraġġ jgħidu iva u jiġu għas-sejħa tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej birek il-morda l-anzjani tagħna, berikhom u ħarishom u għenhom fit-tbatijiet tagħhom u għenhom mulej biex ikunu iktar rassenjati miegħek nitolbu. Birek mulej lilna u l-familji kollha tagħna, berikna u mulej ħarisna biex aħna wkoll dejjem ngħixu il-fiduċja li għandna fik, li inti tħobbna, li inti magħna u li inti tenna nitolbu. Nitolbu mulej għal paċi fid-dinja, speċjalment hawn din il-pajjiżi li qegħdin fi gwerer huma gwerer bla sens fejn id naraw ħafna mwiet ta' nies innoċenti. Nitolbuk mulej jiftaħ ras il-kapijiet ta' dawn in-nazzjonijiet biex ifittxu soluzzjonijiet għal paċi nitolbu. U fiskiet nagħmlu wkoll it-talba tagħna. Nitolbu. U dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej
li konna lajnuna ta' ibnek il-wahdin imamu l-bniedem biex li twiled minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes isbubija ta' ommu inaddafna miħtijitna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix saltan għal dejjem ta' dejjem. Ilmu li ma'kom, nerfaw lubna l-fuq, niżuħħa il-mulejja la tagħna. Sewa u xira ta' sew mulej missir għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inraddu lek ħajr. U nfaħru kien berkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita taħt lid-dinja dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Biex jifaħru kobor tiegħek l-anġli umuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħru kismewiet ma' serafini u l-qawwi tas-sema. Flimkien ma' tagħhom il-qadi tolbu kit-tifkir tagħna waqt li bilima kollha intennulek għaddejs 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 mli Alla tal-eżerċiti is-smewiet u l-ard hija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għala tas-smewiet inbirak minn ġej fis-sem il-mulej. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tijek biex jisiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rahibati għal-ħobs grad il-ħajr qasam tal-disċipli tiju għal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa rad il-ħajr tal-disċipli tiju għal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xered għalikom għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalek għana namlu dam tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U mirrodu lek ħajr. Għax oġbok til-qana għawn u dimek biex naqduk. U miċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jina li tusem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi gnisa tijek, imxerda ma' dinja kolla. Weta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jun 14, ma' l-isqoftana Antonu ma' ministri tijek kolla. Ftakar mulej fil-qaddeja tijek, mejtin tal-familja Grima u Portelli, li joġbok jissejħilhom mal-għandek minn din id-dinja. Għamil li kifuma bil-mamudija, mitu fibnek u palibnek, eku kol fibnek u palibnek, jixox ta' għal-ħajja. Ftakar ukoll futna li laqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-kol nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Marza u mala Marija, mal-Arus ta' Ħasan Ġusep, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jesu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li maħħom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jinata lilek għalla l-missi li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Najdu jista' flimkien it-talba tal-missirna. Missirna li jinti fis-smewiet taqdes ismek, tiġi sal-nadek, ikun li tritin kif-sama ida fl-ard, ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrin l-għadnubit, palma nafru l-minu ħaċi għalina, daħanix fi tiġrib. Eħlisna nitolbuk mulej min kull deni,
Atina fit-tiba u għinina tijek il-paċi fi żmienna, speċjalment paċi li dawn il-pajjiżi fejn hemm il-gwerra, fejn din naraw ta' tħudna joqtluhom innoċentement. Enna mulej biex aħna wkoll nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħat l-apostli tiegħek inħalilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U issa bid-bisima nagħtu l-paċi lil xulxejn. Ħuti dan u dak li ġie mis-sema biex lina l-kol jatina ħajja ġdida. Ħejn jinaħna li issa seri niklu dan il-ħaruf. Mulej ma jisħolix jidħol dar is-saqaf tiegħek, iżdej bis kelma waħda il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Jħarsuni għal-ħajja ta' dejjem. Amen.
Nitolvu. Tqarbin namu lej bis-sagramenti tas-sema. Għana u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mazza Marija. Amen. Fejnina tijak li għanna nimsu fuq il-passi tagħha u naqdu l-missjoni fil-mister tal-fidwa kif jixraq bi Kristus Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għexu l-paċi ta' Kristu. Nishtiqilkom il-koll il-ġurnata tajba. Naddu fl-imkien, slim għalik Marija, bil-grazza mimnija għal-mulej mijak, imbirka inti fost nisa, imbirka kifrota ġuftijak Ġesu, għaddisa Marija u Malla, ikloparina midin bejn, issa ufissija tal-mewtana. Amen.